embark on a journey of discovery with the trails الاسم tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu l-ħtijiet tagħna nindmu minnhom ħalli bekk inkunu nistgħu niċċelebraw aħjar dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt u mrieti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li Mazza Marja Dejjem Verġni, l-anġula d-desin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina l-għar jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-għemil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkatru l-għemejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David mar u talla l-arka talla bil-ferħ mid-dar ta' Obed Edom għall-belt ta' David. U malli r-reffija tal-arka tal-mulej imxew xi 6 passi, offra b'sagrifiċċju gendus u woġol imsemmen. David libes efod tal-għażel beda jisfem bħiltu kollha quddiem il-mulej. U hekk David u d-dar kollha ta' Iżrael waslu l-arka tal-mulej bajjat ta' ferħ u daq ta' trombi. Ġibu l-arka tal-mulej u qegħduha f'posta fit-tinda li kien waqqaf għaliha David. David imbagħad offra sagrifiċċji tal-ħruq u sagrifiċċji tas-slim quddiem il-mulej. Meta kien offra s-sagrifiċċji tal-ħruq u s-sagrifiċċji tas-slim, David birek il-poplu b'isem il-mulej tal-eżerċiti u qassam lill-poplu kollu, lill-kotra ta' Iżrael, irġiel u nisa, ftira ħobs, biċċa laħam u ċappa żbib kull wieħed. U l-poplu kollu telaq, kulħadd lejn daru. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl l-Alla. Il-mulej u s-sultan tal-glorja flimkien. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefgħu bibien. Infetħu intom bibien ta' dejjem, ħajidħol is-Sultan tal-Glorja flimkien, il-mulej u is-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej setanu qawwi,
il-mulej qawwi fit-taqbida. Flimkien Il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Flimkien il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Min hu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej tal-eżerċiti, dan hu s-Sultan tal-Glorja. Flimkien il-mulej hu s-Sultan tal-Glorja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tassaltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien ġewwhom Ġesu u ħutu baqgħu barra u batu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru. Qalulu ara, ommok u ħutek qegħdin hemm barra u jriduk. U huwa ġibhom min huma ommi u ħuti. Imbagħad dawar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' Alla dak huwa aħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk ħaġa interessanti li ninnotaw kun nhar ta' Ħadd meta il-Papa jagħmel il-messaġġ tiegħu ta' nofsinhar. Huwa li wara li jispjega l-Evanġelju juri kif dak l-istess Evanġelju eċitu Marija Santissima. U xi kultant hekk tkun isek tistenna fuq ix-xwieg biex tgħid imma dan l-Evanġelju kif japplika għal Marija. Imma l-Papa juri kull nhar ta' Ħadd fl-Anġelus, fil-messaġġ tal-Anġelus, kif Marija għexet dan l-Evanġelju ta' dak il-Ħadd li jkun qed jinqara dak il-Ħadd. U nistgħu ngħidu li l-Evanġelju tal-lum qed jgħidilna xi ħaġa simili. Meta Ġesu qed jgħid qed wieġeb min huma ommi, min huma ħuti, min huma dawk li huma intimi miegħi jiġifieri. Huma dawk jgħid Ġesu illi jisimgħu il-kelma t'Alla u jagħmlu r-rieda tiegħu. Hawnhekk Ġesu mhux qiegħed inaqqas il-valur ta' Marija Santissima illi jommu, anzi qed juri illi Marija Santissima hija l-ewwel waħda illi tisma' il-kelma u twettaqa li tagħmel ir-rieda ta' Alla fil-ħajja tagħha. U dan li jistenna minna. Mhux biss illi aħna nisimgħu il-kelma, mhux biss illi nitgħallmu l-kelma, imma li napplikawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U bekk inkunu nistgħu nidħlu f'intimità. Aw iżjed intimità mill-intimità tal-omm, mill-intimità tal-aħwa, nidħlu f'intimità ma' Ġesu. Ħuti eżiż, ejjew irresqu t-talb tagħna lill-mulej li jismana u nitolbuh illi il-kelma tiegħu nożżuha tant illi napplikawha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna nkunu wkoll strument biex inwasslu l-kelma tiegħek lill-oħrajn bl-entużjażmu u l-kuraġġ
mhux biss bil-kliem imma wkoll bl-email tagħna. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbuk għal morda kollha u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbu għal mejtin ħutna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Nitolbuk mulej illi aħna nkunu merħla waħda taħt raj wieħed biex hekk inkunu nistgħu nagħtu xhieda ta' dak li tixtieq int u ta' dak li trid int. Nitolbu. اسمعنا نطلبك مولاي. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li aħna ressaqna quddiemek u tina id-dawl biex nitolbuk dak li verament huwa neċessarju, dak li verament huwa utli għalina u dan nagħmluh bi Kristu Sidna. آمين. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. يلقى المولاي من يديك الساكريفيتشو التفهير والجلوريا تا اسمه احتجي تانا وتالكنيسيا مقتسا كلها تيو. Ilqa' bislim mulej l-offerti tagħna u għamel jkunu ta' fejda għat-qaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. آمين. Il-mulej magħkom. ومياك وكل Nerfaw qlubna l-fuq. نرفعهم لين المولاي. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. اكسوا وشيرا. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għat li xem ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek. قديس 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 مولاي الله تلازرشتي اسماويت والارض مملية بالجلوريا تياك وصلنا فلولي تسماويت امبيرك من جاي في سم المولاي وصلنا فلولي تسماويت. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Kol wara li ħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatelinna wkoll il-wer tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennem ta' mawlena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira għax 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet
beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, min-nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ġin jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marja Santissima uri l-inti omna li kisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġena l-ruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija. Ta' Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti tisma' u titħaddes ismek tiġi saltnatek kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema lik Marja bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka ant wossi nisa imbirek il-furat ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-ruħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu
kien marbut mal-kolonna u iflaġellawh. Missierna li inti fis-smawiet titqaddas ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Leben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet titqaddas ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma nafru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka ntħoss nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek,
imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn għand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jintu ismaw titgħaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affridna d-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li jintu fis-smawit titgħaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirka għand wosst in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek,
imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija, ħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kolla, specialment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tijek. Slima għalik sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tana. Slima għalik li l-kinajtu, għalli aħna t-turufnati u li teva, li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jintu f-isma u titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirk għand fost in-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu wilqa it-talb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Bit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Li tisqoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina.
Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xetan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek.
Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Kunċessjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.